spiritu jinqeda biha skużawni, ħalli jkun jista' ikompli ikellimna. U allura hekk il-preparazzjoni tagħna għall-quiet time nieħdu anke daqsxejn mill-bogħod minn qabel. Hemmhekk fil-quiet time tista' terġa' tisma' din il-kelma jew inkella tista' anke taqra l-Vanġelu bil-mod il-mod silta wara l-oħra llum rajt silta taqra oħra ħalli tara l-Mulej Ġesu wkoll x'għandu xejlek permezz tal-kelma tiegħu. Nagħmel enfasi li naqraw il-Vanġelu tal-ġurnata għaliex il-Mulej jkun qed ikellimna fil-Knisja, il-Mulej ma jaħdimx barra mill-Knisja, faqda waħda miegħu. Jista' jkun mument qawwi ħafna. Wara nkunu qrajna dil-kelma għamilna mument ta' skiet, riflettejna, ħsibna u rajna kif nistgħu ngħixuha, imbagħad nistgħu nagħmlu mument ieħor ta' talb fuq din il-kelma stess. U dan huwa importanti illi it-talb tagħna ħafna drabi aħna joħroġ mill-bżonnijiet tagħna. Bil-mod il-mod iridu nimmaturaw u naraw kif it-talb tagħna joħroġ mhux mill-bżonnijiet tiegħi biss, imma joħroġ mill-bżonnijiet tal-kelma ta' Alla. ċerta dak li Alla qed jgħidli. Fejn fin, jekk inti qrajt kelma il-Mulej kelmek permezz fejn fin silta mill-iskrittura partikolari, parabola tal-Eben il-ħali, allura inti talb tiegħek irid joħroġ minn dik is-silta. Dik is-silta bl-għajnuna tal-Ispirtu tibdilha f'talba. Allura pereżempju titlob sabiex dawk li tbedu minn Ġesu mill-Knisja jerġgħu lura għandu. Titlob biex dawk li baqgħu fil-Knisja jiskopru vera l-missier tagħhom fis-sema. Titlob biex inti pereżempju tkun bħal dak il-missier li dejjem lest li tilqa' in-nies jiġu lura l-Knisja li fik isibu qalb miftuħa, mhux isibu xi ħadd li joħda kontrihom. Titlob allura s-saċerdoti pereżempju li jkunu bħal dak il-missier fil-qrar li jiftħu qalbhom beraħ għal dawk li jiġu għandhom ma speċjali dawk li jkunu mbedin. Hekk ġifri talb li joħroġ mill-kelma illi l-Mulej jkun għadu kif tak. Kemm hija sabiħa. U inħallu dik il-kelma wkoll tiftaħna mbagħad tal-talb ta' interċessjoni għad-dinja kollha. Mhux tant li titlob għalik ta' imma kemm hu sabiħ illi it-talb tagħnek nagħlquh b'mument fejn aħna nitolbu bil-qalb għal persuni oħrajn. L-interċessjoni jeżisti. Huwa għad kbir ta' mħabba. Wan għaliex tkun verament qiegħed tiftakar fil-persuni l-oħrajn, allura qed verament qegħdin f'qalbek, u t-tieni ħaġa x'kun qed tixtieqilhom l-ikbar ġid l-għajnuna tal-Mulej fil-ħajja tagħhom. Irridu nemmnu jeżisti li aħna maħniex kapaċi insolvu l-problemi li hawn fiż-żwiġijiet illum il-ġurnata. F'sitwazzjonijiet tant jibsa ta' persuni li sabu f'relazzjoni barra miżwieġ f'waħda jew f'itnejn, problema se jaqbdu jagħmlu x'issa jekk ir-raġel tilaq il-mara ġiġa qed tgħix ma' xi ħadd ieħor u għandu tfal minn ħadd ieħor se jiġri. Aħna m'għandniex is-soluzzjoni għal dan kollu. Hemm bżonn nixtieħtu assisti nitolbu għal dan kollu. Hemm bżonn inħallu l-Mulej jagħtina d-dawl l-erf tiegħu il-qawwa tiegħu fuq kollox ħalli naġixxu kif iridna huwa, kif qaltilna Marija għamlu dak iridu l-komu. Allura eżisti importanti ħafna li ikonna il-momenti tal-interċessjoni nitolbu għal xulxin. U momenti oħra eżisti anke meta persuna mela tkun qed tagħmel il-quiet time tagħha, il-ħin tagħha huwa illi hekk dan it-talb tagħna jkun faqda ma' Marija. Jew daħlu għal Madonna jew nilqawha ftakru Ġesu għalina fuq is-salib hawnni ommok. Kemm inħossha jiena b'mod personali bħala saċerdot anke fl-esperjenza tiegħi. Hekk li l-klim ta' Ġesu fuq is-salib hawnni ommok li qal il-Ġwanni bħala saċerdot nkun nista' ngħidu l-poplu tal-Alla llum ukoll. Hawnni ommok, hawnni Marija. Marija hija l-għallima tagħna fit-talb. Għal xek il-qalba tat-talb huwa verament it-tifħir l-Alla fl-Ispirtu u li nisimgħu l-kelma tiegħu u li ninterċedu, allura naraw kif dawn il-Madonna xetom. Il-Madonna eżisti kienet dik li laqet il-kelma, nafu, iżżomm kollox f'qalba bejna u bejn ruha. Il-Madonna kienet dik li faħret il-Alla fl-Ispirtu, it-talba tagħha l-manifikat. Il-Madonna kienet dik li interċediet fit-tixtakana, Alla rajjes. Araw kif Marija hija mudell perfett tar-relazzjoni tagħna mal-Mulej Ġesu fit-talb. U allura li aħna nixu l-ħajja tagħna tat-talb, il-quiet time tagħna ma' Marija, inkunu qegħdin nagħmluh ma' dik li għexitu b'mod perfett u dik li jomna u titwassalna biex ngħixuh b'dan il-mod. Madonna ma nħallux il-barra eżisti minn dawn il-momenti tat-talb tagħna. Allora f'kelma waħda hemm il-quiet time kif rajtu l-iskop tiegħu mhuwiex tant biex nqogħdu nitolbu għal xi grazzi, le. Hija l-Ispirtu Santu li nitolbuh
ħalli jiftħilna qalbna ħanfaħru l-mulej, nisimgħu l-kelma li għal-qalba, nitolbu frott tal-kelma, SSTA, ninterċedu għal ħadd ieħor dan kollu faqda mal-Madonna, Mumna Marija. Ettilkom SSTA minn fejn joħroġ il-bżonn tat-talb mhix joqgħod tagħna l-Alla u forsi mill-vojt li nħossu fil-qalb tagħna. Ettilkom il-bżonn li nitolbu u ma nagħmlu skużi biex nitolbu. Hemm bżonn nisibu l-ħin, hemm bżonn li nemmnu x'nagħmlu meta nitolbu. Però importanti wkoll li jkollna post fejn nitolbu. Aħna bnedmin maħniex anġli. Il-mulej vera huwa preżenti għalina kullimkien. Ġesu qiegħed fil-knisja, qiegħed id-dar, qiegħed idejn il-baħar, qiegħed fil-ground tal-futbol, jiġifieri il-mulej qiegħed kullimkien. Però eżistej, aħna maħniex preżenti għal-mulej kullimkien. Ġifieri jekk inti tkun qiegħed nofsluba futbol tista' ma nafx kif tiġik moħħok tgħid xi talba, però naħseb iktar tkun moħħok il-ballun fejn hu sejjer u jekk it-tim tiegħek u s-seħiskur jeħewle. Jiġifieri il-mulej preżenti kullimkien imma aħna preżenti għalih kullimkien. Jiena naħseb li le. Aħna bħala bnedmin għandna limitazzjonijiet tagħna, vera meta nikbru fil-ħajja spirituali tagħna nibdew nkunu preżenti għalih kullimkien għax il-mulej niskopru li jagħmel f'qalbna, però għandna bżonn bħala bnedmin spazju fejn aħna nitolbu. San Franġisk minn minnkom mar il-belt tas-Sisi jaf kif kien ifsibhom il-postijiet tat-talb, kien jivvintom il-postijiet fejn imur jitlob. Għax kien jara fil-bżonn ta' post tat-talb. Għalhekk il-Knisja pereżempju tagħtina l-knejjes. Għaliex huma l-post fejn il-komunità tinġabar titlob flimkien, għandna bżonn mhux biss it-talb personali, ma llum tkellimna fuq it-talb personali quiet time. Imma wkoll bżonn it-talb flimkien bħala komunità. Il-post fejn titlob sibu. Għandna tant kappellel quddiem Ġesu Ewkaristija nagħmlu użu minnu. Il-knejjes tagħna eżistijie, xi kultant ngħidha b'dispjaċire, il-knejjes tagħna mhux dejjem huma postijiet ta' talb. Xi kultant għamilnihom mużewijiet, anke bil ħafna turiżmu li qed isir fil-knejjes tagħna. Ġibna l-knejjes mużew. Ara barra minn Malta, nistajt nara, però anke Malta tidħol din mentalità. Knejjes nagħmluhom mużew, m'għadhomx post ta' talb vera li l-Knisja għandha l-patrimonju kulturali tagħha, però ma naħsibx li għandna nissigrifikaw il-knejjes bħala postijiet ta' talb biex nagħmluhom wurja għat-turisti. Ġifieri rridu nsibu ħafna l-bilanċ eżistij li l-knejjes inżommuhom postijiet ta' talb f'kull mument. Però sabiħa wkoll anke fid-djar tagħna li hija l-Knisja domestika ikonna postijiet ta' talb. Kemm sabiħa li tagħmel kappella d-dar. Kemm sabiħa li jkollok prayer room id-dar. Kemm sabiħa li jkollok kamra verament id-dar għat-talb. Aħna naħsbu għal kollox hu fid-djar id-dar tagħna, għandna kamra għal kollox għal kull ma għandna bżonn. Għandna bżonn nitolbu wkoll. Mela jew nagħmlu kamra t-talb. Jekk ma tistax tagħmel kamra merrokna, però jien nissuġġerixxi kamra verament li tkun għat-talb kemm sabiħa li familja jkollha il-prayer room tagħha. Daħluha din mentalità, xerduha din mentalità, anke ma' koppji li se jiżżewġu, anke jekk hemm bżonn tbiddel daqsxejn id-dar tiegħek, taqlaħħa daqsxejn ta' taħt fuq biex tagħmel kamra t-talb hija valur. Eżistija u l-mulej jibierek bil-preżenza tiegħu dik il-kamra eżistija. Hemm bżonn li aħna nagħmlu spazju għat-talb huwa messaġġ qawwi anke d-dinja ta' żmienna. Immaġina tiġi koppja għandek li ma temminx. Tgħidlek x'għandek dik il-kamra? Tardika kamra biex nitlob. Ara x'messaġġ qawwi tkun qed tagħti li aħna nsara llum 2009 nimnu tassew fil-mulej Ġesu. Jalla nsibu l-ħin għal quiet time tagħna, jalla noħduh b'impenn u jekk nagħmlu dan il-mulej ta'